Il-fuq minn 2000 tifel u tifla se jkollhom milied bid-bissima kif il-ħolma tagħhom se ssir realtà. Dan permezz ta' Children's Dreams, inizjattiva li qed issir għal 5 sena konsekuttiva u li grazzi għal ġenerożità tal-pubbliku u kumpaniji lokali f'ġimgħa diġà ntlaqgħu 98% tal-ħolm. Waqt żjara li għamilna fiċ-ċentru fejn jintlaqgħu ir-rigali, Remenda Borg Grek, Operations Manager fl-Aġenzija Appoġġ, fissret kif dan huwa rekord li fi żmien daqstant qasir intlaqgħu dawn il-ħolm kollha. Tennit magħna kif oġġett żgħir jaf jagħmel differenza kbira fil-ħajja ta' tfal ċkejknin illi jkunu fi pjan ta' kura flimkien mal-appoġġ is-setqa jew lib. Hija qaltilna kif 500 minn dawn it-tfal qegħdin f'kura residenzjali u foster care filwaqt li l-kumplament ta' tfal jinsabu f'familji. Fisret magħna xi jsir mill-mument li tidħol it-talba sal-mument li din ma tibqax ħolma. Aħna nkunu qed naraw dawn il-ħolm, niddiskutu anke ma' social workers biex naraw ir-realtà ta' dawn is-sitwazzjonijiet u kif l-aħjar mod li nistgħu ngħinu, u mbagħad minn hemmhekk din il-ħolma tittella live fuq il-website www.childrendreams.org. Minn hemmhekk il-pubbliku in ġenerali jista' jwettaq il-ħolm li għażel huwa billi anke jikklikja fuq il-ħolma u jħalli d-dettalji tiegħu. Remenda qalet li minn barra rigali materjali, ħafna tfal ikollhom ħolma ta' esperjenza unika. Irrakkuntatilna kif kien hemm persuna li xtaqet li terġa' tagħti rigal lil tifla illi tat is-sena li għaddiet. Kien hemm ukoll każ ta' tifla ta' 6 snin care order u li mhux toqgħod mal-familja bioloġika tagħha illi xtaqet pupa titkellem sabiex tkun tawensa liha f'dar ġdida. Ħolm ieħor jinkludi tfal li jkunu jixtiequ jiltaqgħu ma' qraba tagħhom f'ambjent differenti. U minkejja li f'perjodu biss ta' ġimgħa 98% tal-ħolm ta' tfal parti mill-kampanja Children's Dreams saru fil-fatt realtà, kif qegħdin taraw warajja tbaqa' numru ta' xkafef li jfissru ħolm ta' tfal illi qed jonqos li jsiru realtà. Għaldaqstant hekk kif baqa' xahar u 3 ijiem għal-jum il-milied ma naqasx l-appell ta' Remenda biex il-ħolm illi baqa' ma jibqax fuq l-iskaffa imma jitwetta ukoll. L-appell tiegħi ovvjament għal dawk kollha illi issa tawna l-weda illi ħajkunu qegħdu wettqu l-ħolma sabiex kemm jista' jkun ikunu qegħdin iġibu anke r-rigali propju sal-ġurnata tal-għeluq. Il-ġurnata tal-għeluq hija s-16 ta' Diċembru biex minn hemmhekk ikollna l-opportunità li anke f'dik il-ġimgħa propju tal-milied inkunu nistgħu ngħaddu il-ħolma ix-xewqa ta' dawn it-tfal għand it-tfal.